Il-ħattim qaddes. Stenna. Mela, rolling. All right, and action. Jiena Kurt Poli, għandi il-karattru ta' Jason f'dan il-web series li ġib l-isem ta' Arabali. Julian. Wara. Apposta tagħmlu. Nista' niddiskrivi l-Jason bħala 6-6-12. Huwa jagħmel parti minn grupp ta' ħbieb, kemm din 4-5? 6. 4. Minn grupp ta' ħbieb ta' 4 ħbieb. Minn fost sħabu Jason nista' niddiskrivih bħala l-aktar wieħed passiv, allegrus. U li tagħmlu differenti mill-oħrajn nista' ngħid li iħobb jiċċajta u jitmejjel ħafna f'mumenti li jkunu serji bejn il-ħbieb. Dak li nista' ngħid fuq Jason. Apparti jekk li jaħdem f'kafetterija ma' missieru u iktar. Jaħdem. Insomma, nittama li segwuna, għamlu like fuq il-page tagħna, Arabali, u nittama li teħdu pjaċir tarawna. Thank you. Impassi. Grazie.